سلام عليك Maria, per grazia mimlija, il-mulej mije, il-mulej mije, imbek inti fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Ave Maria, Ave. Jien Sister Teresa Kamilleri Agostinjana insellimlek u nilqek riflessjoni oħra dwar Omna Marija. Insejħu fostna Trinità Qaddisa żissemmija. Isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Naraw Marija Omna x'beħsieba tallimna llum mit-titli oriġinali li tagħna Don Tonino Bello permezz tal-ktieb tiegħu li jġib it-titlu Marija Mara ta' żminijietna. U r-riflessjoni verament sabiħa li se nirriflettu flimkien ma' Omna Marija hija tgħidilna Marija hi mara ta' Sibt il-Għid. Fil-festi hemmu Ġesu, fil-Vġili fiċ-ċentru hemmi Omna Marija diskreta daqs il-fewġa ħelwa ta' April li twassallek fuq ħoġor darek f'wejjaħ ta' Buq Exrem li wardu lil-hemm miċ-ċin tal-ħaxix. Xi drabi jkun hemm waqtiet hekk mimlija bil-misteru li wieħed jieħu l-impressjoni li diġà daqhom fi staġuni oħra tal-ħajja. U jkun hemm mumenti hekk mimlija b'sensazzjonijiet minn qabel li wieħed jgħixhom bħala antiċipazzjonijiet ta' għena futur. Fil-jum ta' Sibt il-Għid minn dawn il-mumenti hemm iżjed minn wieħed qishom waqgħu ħabta u sabta l-ħitan kemmejja tal-preżent. U hemm ir-ruħ timraħ fil-wesgħat ta' wara l-memorji. Jew hija u tifrex il-passi tagħha il-quddiem tasal biex tmiss ix-xtut tal-Etern u tisraqlu s-sigriti tiegħu f'waqtiet ħfief ta' għena. Fil-fatt, kif nistgħu nispjegaw jekk mhux b'din iż-żjara lill-passat? Il-kobba ta' riferenzi li meta manki ngħadu għadda jum it-tħejjija tintiseġ mal-ewwel awgurju tal-Għid it-tajjeb u tinħal f'elf nixxija ta' tifkiriet inixxu qalb liwjiet imserpa ta' ġesti ritwali. Id-dar nadifa mill-ħasil li tfewwaħ biż-żminijiet oħra. Il-ħabib li wasal wara tant snin li fix-xahar diġà gris ta' rasu tfittex u tqalleb f'relikwi ta' tfulija komuni. Ir-rigalani hemm fil-kċina qalb l-artis irqiq tiegħu tfittex għal xejn pomiet ta' sobrijetà antika. Meta kienet għadha ħajja hi u l-armarju kien jostor biss l-oġbiet ta' bajt imlewwen il-ġuvvoj tal-Knisja li jiskit tiegħu mfawwar b'sejħat u fejn manżul ix-xemx sa fl-aħħar tagħha li tidħol bħal darba biex terġa' titħabbeb ma' Alla u tħossok terġa' lura għall-innoċenza mitlufa. U kif nispjegaw jekk mhux bil-ħadd ta' digi mibnija mill-kalendarji ta' din l-art, dak is-sentiment qawwi ta' paċi li f'Sibt il-Għid imqar jekk ta' malajr jivvjaġġa lura mill-futur u
u jisfidak b'mistoqsijiet strambi li għalihom diġà tħossok li tista' tagħti t-tweġibiet ta' ferħ. Se jkun hemm żmien li fih in-nies ħadd jieħu dejjem bidejn xulxin imma u titbissem lil xulxin l-istess kif tagħmel bħallum. Għad jaslu jiem ħielsa mill-lużura ta' dmugħ, jeżistu spazji ta' gradwità fejn ma ninżgħux iżjed l-ilbies tal-festa, hemm ta' bilħaq staġuni li fihom il-ħajja sa tkun dejjem hekk. Is-seħer qawwi ta' Sibtilgħid li jpoġġilek fil-qalb tiegħek tferfir ta' solidarjetà saħansitra mal-oġġetti u jġalek tistaqsi lilek innifsek jekk imqar huma għadhomx futur ta' tama. Inkomplu nsaqsu x'se jagħmlu s-siġar dal-lejl meta l-qniepel se jdoqqu għall-għenija. Ix-xtieli fil-ġnien se jxerrdu flimkien bħal ċensier tal-fidda il-glorja taż-żar tagħhom u l-annimali tal-bosk se jnewħu l-kunċerti tagħhom waqt li fil-Knisja jitkanta l-Exultet. Kif se joħodha l-baħar li jbarqam taħt l-irdumijiet it-tħabbira tal-qawmien? L-anġlu libes l-abjad il-bibien tal-briedel se jredhom ukoll? Li lemm il-kanċelli taċ-ċimiterju se jaqbżu bil-ferħ taħt qamar mimli fl-oqbra tagħhom il-mejtin tiegħi. U l-muntanji li ħadd ma jara se jisfnu bil-għena dawra durella mal-widien. U tweġiba eżis semmija li għandha l-ħila tfisser it-tqanqil ta' dawn il-mistoqsijiet naħseb li għandi. Jekk f'Sibtilgħid il-preżent donnu jixxengel min-naħa għall-oħra fuq il-passat u l-futur, dan għax protagonista assoluta imqar jekk sikta ta' dan il-jum hija Marija Omna. Wara d-difna ta' Ġesu biex tħares il-fidi fuq din l-art, ħadd ma kien fadal għajra. Ir-riħ tal-Golgota tefa' l-mużbieħ kollha. Imma ħalla mixowl il-mużbieħ taż-żejt tagħha, il-mużbieħ ta' Marija. Ir-riħ tal-Golgota tefa' l-imsiebaħ kollha. Imma ħalla mixowl il-mużbieħ taż-żejt ta' Omna Marija, tagħha biss. Tul il-jum kollu tas-sib tal-hekk Marija tibqa' l-uniku punt dawl li fih jinġabru n-nirien kollha tal-passat u l-ħġejjeġ kollha tal-futur. Dakinhar Marija toħroġ iddur mat-toroq tad-dinja bil-mużbieħ f'idejha. X'ħin tollih fuq naħa toħroġ mill-lejl ta' żminijiet, tifkiriet ta' qdusija meta tollih fuq l-oħra issejjaħ minn issa minn ġola mara tal-Etern l-eku ta' trisfigurazzjonijiet imminenti.
Induru lejn omna ġissemmi u najdula. Santa Marija Mara ta' Sibtilajt, estwarju l-aktar ħelu li fih tal-inqas għal-jum wieħed inġabret il-fid tal-Knisja kollha. Inti l-aħħar punt tal-kuntatt mas-sema li ħarist lill-art mill-blackout traġiku tal-grazzja. Mexxina minn idejna lejn l-għadba tad-dawl li tagħha lajt u l-ola għajn Marija. Żomm stabbli fir-ruħ tagħna il-ħlewwa maħruba tal-memorji biex fil-frak tal-imoddi nistgħu insibu mill-ġdid l-aħjar parti tagħna nfusna. U erġa' Marija anqal f'qalbna permezz ta' twisijiet tal-futur, nostalġija intensa ta' tiġdid li titlaħħam fi tħabbrik fiduċjuż biex nimxu tul l-istorja. Santa Marija Mara tas-Sibt, enna nifmu li fl-aħħar mill-aħħar il-ħajja kollha imdendla kif inhi bejn iċ-ċpar tal-ġimgħa u l-istennija tal-ħadd il-qawmien tixbaħ tant lil dak il-jum. U għal-jum tat-tama li fih isir il-ħasil tal-għażel imxappab fid-dmuħ u fid-demm u jitnixxef taħt ix-xemx tar-rebbija biex jista' jintuża bħala dvalja tal-artal. Ngħidulek, Marija, f'kelma waħda, tennilna li ma hemmx salib li minnu l-ġisem maċ jitniżżel, m'hemmx imrar uman li maċ jinbidel fid-bissima u dal-li se ngħid importanti jissemmija. M'hemmx ġnub li maċ isib fidwa. M'hemmx qabar li l-blata tiegħu mhix biss għal ftit żmien qed tagħlaq id-daħla. Imqar il-ħwejjeġ tal-vistu l-aktar sewdiena għad jibdlu lewnu fil-biss ta' għena. Ir-rapsodiji l-aktar traġiċi fihom ħiel tal-ewwel passi ta' żifna u l-aħħar kordi tal-kantaleni funebri fihom diġà il-motivi ta' festa ta' Allelujja tal-Għajt. Santa Marija Mara ta' Sibtilajt, irrakkuntanna kif ma labex ta' dak il-jum int ħejjejt ruħek għall-laqa ma' ibnek il-xost. Liema man ċeddejt fuq spallejk, Marija? Liema or il-bies f'saqajk biex tista' tiġri malajr aktar fuq il-ħaxix? Kif irbat fuq rasek ix-xar twil tiegħek ta' Nazzarena? X'kienet? U x'kelmiet ta' mħabba tennejt lilek innifsek fis-sattra biex tkun tista' tgħidlu kollox f'nifs wieħed malli jidher quddiemek Ġesu irxoxt. L-aktar ħelwa. Ħejja lilna wkoll għall-appuntament tagħna ma' ibnek Ġesu. Anqililna f'qalbina Marija in-nuqqas ta' sabar għar-ritorn tiegħu fil-jum tal-ħadd. Żejjinna bil-biss il-festa tat-tieġ, Marija. Biex tqarraq biż-żmien noqgħod ma' ġenbna u ejja ħanamlu l-provi tal-kant, Marija. Għax hawn is-sigħat b'xejn ma jridu jgħaddu. Santa Marija Mara ta' Sibtilajt, nerġgħu ngħidulek irrakkuntanna kif ma labex ta' dak il-jum int ħejjejt ruħek għall-laqa ma' ibnek il-xost. Liema man ċeddejt fuq spallejk u x'kelmiet ta' mħabba tennejt lilek innifsek fis-sattra biex tkun tista' tgħidlu kollox f'nifs wieħed malli jidher quddiemek Ġesu irxoxt.
eżis semmija wara riflessjoni sabiħ bħal dik u veru. Marija se tkompli tgħidilna min hi. Jiena qed tgħidilna mara tat-tielet jum. Nixtieq li tkun Marija nfisha li tidħol fid-dar tagħkom, tiftħilkom beraħ it-tieqa u tawguralkom lajt it-tajjeb. Awgurju kbir daqs id-dirajn miftuħa tal-ikkundannat mifruxa fuq is-salib jew merfuha lejn ismewwiet ħielsa. Ħafna jistaqsu mistaġba għaliex il-Vanġelu waqt li kellimna fuq kif Ġesu dakinhar tal-għajt der lil tant persuni bħal Madalena u n-nisa twajba u d-dixxibli, imbagħad ma jġibx idera lil-lom min-naħa ta' Binar Xoxt. Jien għandi tweġiba qed jgħidilna Tonino Bello, għax ma kienx hemm bżonn. Jiġifieri, ma kienx hemm bżonn li Ġesu jidher lil Marija għax hi l-unika waħda kienet preżenti għal qawmien. Fil-verità, it-teoloġi jgħidulna li din il-ġrajja kienet moħbija minn għajnejn kulħadd, seħħet fil-profondità tal-misteri moħbija minn għajnejn il-bnedmin u fit-twettiq storiku tagħha ma kellha ebda xhud. Imma jien naħseb li b'eċċezzjoni waħda, Marija l-unika waħda kellha tkun preżenti għal din l-ogħla avventura tal-istorja. L-istess kif kienet preżenti l-unika waħda Marija għal mument tal-inkarnazzjoni tal-Verb. Kif kienet preżenti Marija wkoll l-unika waħda fil-ħruġ tiegħu mill-ġuf verġinali tal-aħama u saret il-mara tal-ewwel ħarsa fuq Alla. Alla, eżis semmija, mamul bniedem. Hekk kellha tkun preżenti l-unika waħda għal ħruġ tiegħu mill-ġuf verġinali tal-ġebel, issa li hu l-qabar li fih ħadd ma kien għadu ma tqiegħed u saret il-mara Marija tal-ewwel ħarsa fuq il-bniedem mamul Alla. L-oħrajn kienu xhieda tal-Irxoxt, imma Marija omna tal-qawmien. Wara kollox, jekk ir-rabta ta' Marija ma' Ġesu kienet hekk qawwija li miegħu qasmet l-esperjenza kollha tal-fidwa, ma nistgħux nimmaġinaw lil qawmien mument fil-quċċata tas-salvazzjoni ra b'xi mod maqtuwa minn ma bina lil Marija. Kienet tkun l-unika assenza u kienet tibqa' fuq kollox assenza stranament mhux ġustifikata. Imma biex jagħtuna konferma ta' kif il-ħajja ta' l-om kienet imwaħħla mal-għajt ta' bina fil-Vanġelu għandna tal-anqas 2 paġni fejn il-frażi li tajt it-tielet jum. Tema kronoloġika li tindika il-qawmien, tirreferi għal preżenza jekk mhux propju għal protagoniżmu ta' Marija. L-ewwel paġna qiegħda f'San Luqa jirrakkonta kif ta' 12-il sena tilfu lil Ġesu fit-Tempju u reġgħu sabuh fi tielet jum. L-istudjużi llum jaqblu fl-interpretazzjoni ta' dan l-episodju bħala profezija mistura ta' dak li kellu jseħħ il-qudiem lid-dixxipli fi żmien li fih Ġesu għadda minn din id-dinja għalant il-missier dejjem f'Ġerusalemm l-għajt ta' tant snin wara. Din mela kienet parabola li tevoka kif Ġesu intilef wara l-blata tal-qabar u reġa' der b'mod glorjuż wara 3 ijiem. It-tieni paġna eżis semmija insibuha f'San Ġwan. Tfakkar it-tiġ ta' Kana fejn l-intervent ta' Marija waqt li ħabbar minn qabel is-sija
Ġesu għalla s-sija tiegħi jada ma waslix. Is-sija ta' Ġesu introduċa fuq il-mejda tal-bnedmin l-imbit tal-patt il-ġdid tal-għid u bħal sploda minn qabel iż-żmien tal-glorja tal-qawmien. Mela anki dan l-episodju tat-tieġ ta' Kana għandu fid-daħla tiegħu marka oriġinali it-tielet jum. Għalhekk Marija hija dik li għandha x'taqsam ma' it-tielet jum. Tant li mhux biss l-ewwel bint tal-għid imma f'ċertu sens hija wkoll ommu. Induru eżis semmija lejn omna u ngħidula Santa Marija mara tat-tielet jum għajjimna min-nas tal-blata u l-aħbar li lejt għalina wkoll ġibilna inti fil-qalba tal-lejl. Toqgħodx tistenna dbed ġbix tas-sebħ. Toqgħodx tistenna li n-nisa jiġu biżjud. Ejja int l-ewwel Marija omna bl-irxoxt jilma fi ħbub għajnejk u bil-fwejjaħ tax-xhieda diretta tiegħek. Meta l-Mariji l-oħra jaslu fil-ġnien b'riġlejhom imxarba bin-nida, ħajsibuna diġà mqajmin u jintebħu li qabilhom ġa kont wasalt int Marija l-unika spettatriċi ta' dwell bejn il-ħajja u l-mewt. Din tagħna mhix nuqqas ta' fiduċja fi kliemhom ta' imma tant inħossu id-difrejn tal-mewt irossu fuqna Marija omna li x-xhieda tagħhom mhix biżżejjed għalina. Veru li huma raw it-trionf tar-rebbieħ imma ma daqux it-telfa tal-avversarju. Int biss tista' tiżgurana li il-mewt ġiet maqtula tas-sew għax int stess rajta bla ħajja fl-art. Omna Marija. Santa Marija, mara tat-tielet jum, għatina ċertezza li minkejja kollox il-mewt qatt ma tista' taħkimna iżjed taħta. Li l-inġustizzji tal-popli għandhom jimhom maduda, li l-leħħiet qawwija tal-gwerer qed jixxejnu fidwal mitfija, li l-tbatijiet tal-foqra waslu fl-aħħar nifs, li l-ġuħ, ir-rażismu, id-droga huma kull ma fadal minn kontijiet qodma li skadew, li jidwejja is-solitudni, il-mart huma idjun ikkawżati minn tmexxijiet antiki u li sa fl-aħħar id-dmugħ tal-vittmi kollha tal-vjolenza u tad-tbatija ma jdumx ma jiġi xxuttat bħal ġlata mix-xemx tar-rebbija. Santa Marija, mara tat-tielet jum, ċartilna minn fuq wiċċna il-maktur tad-disperazzjoni u rambal għal dejjem frokna il-faxex tad-dnub tagħna. Minkejja in-nuqqas ta' xogħol, ta' djar, ta' ħobs, farraġna bl-inbit ġdid tal-ferħ u bil-ħobs għażmu tal-għajt tas-solidarjetà. Għatina ftit taslim Marija, tħallix li tiġi miblula l-loqma ta' traditur fil-patt tal-ħaxix mor. Eħlisna mill-bewsa tal-viljakkerija, ħarisna mill-egoizmu u għatina bdon it-tama li meta qatt jasal il-mument tal-isfida deċiżiva għalina ukoll iva kif feċ għal Ġesu, int tista' tkun l-imħallef
li fit-tielet jum sa fl-aħħar tiddikjara ir-rebħa tagħna. U qabel nagħlqu Għażiża Marija Omna nerġgħu nduru lejk u bil-qalb ngħidulek Santa Marija mara tat-tielet jum ċartilna minn fuq wiċċna il-maktur tad-disperazzjoni u rambal għal dejjem frokna il-faxex tad-dnub tagħna. Grazzi Omna, grazzi tat-tagħlim u l-kuraġġ li qed ittina f'kull programm. Min qalbi nixtieq insellem u nirringrazzja lilek li kont magħna għal dan il-programm. Il-paċi miegħek. Għażiża Marija Omma